Mal-ewwel intop fil-Ministeru tiegħu f'inqas minn 3 xhur wara li reġa' ġie rielett u ħalef illi jaqdi dmirijietu meta reġa' nħatar Ministru fil-Kabinett ta' Roberta Bela, Byron Camilleri litteralment ħarab mill-mikrofonu ta' Net News. Il-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali jinsab skomdu għall-aħħar biex iwieġeb dwar il-każ surreali ta' Joseph Galea, il-konsulent tal-gaming u ex-ħaddiem tal-Malta Gaming Authority illi kien ilu sena jiġri f'Malta bil-libertà kollha minkejja li kellu fuq ismu mandat tar-arrest Ewropew maħruġ mill-Pulizija Ġermaniża wara li kien suspettat b'każi ta' frodi u ħasil ta' flus. Sorsi qrib il-Journal Times of Malta kienu żvelaw illi Joseph Galea kien ġie arrestat mill-Gwardja di Finanza waqt li kien fuq btala fl-Italja. Kombinazzjoni waqt din il-vaganza kien akkumpanjat mill-eks Prim Ministru Joseph Muscat. Mill-istess sorsi jispjegaw li din ma kienitx l-ewwel darba li Galea tħalla jsifer barra minn Malta u sussegwentament jiddaħħal lura f'pajjiżna bil-libertà kollha minkejja illi kellu l-mandat tar-arrest Ewropew fuq rasu. Wara illi ġie żvelat dan kollu bosta staqsew kif din il-persuna tħallit f'din il-libertà kollha u min kien se jġorr ir-responsabilità ta' dan kollu. Fl-aħħar jiem Byron Camilleri qal illi kien diġà kellem lill-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà b'dan tal-aħħar jisħaq illi kienu se jaħtru investigazzjoni interna. Għaldaqstant il-Partit Nazzjonalista appella sabiex jinħatar bord ta' investigazzjoni indipendenti sabiex jistħarreġ dan il-każ sejħa illi saret ukoll b'mod qawwi mill-Unjen tal-Pulizija l-MPU. L-erba' filgħodu Net News prova jieħu l-kummenti tal-Ministru Byron Camilleri rigward dan il-każ fejn, eżattament wara konferenza li kien qiegħed jattendi għaliha, ftemna illi kien se jkun qiegħed jagħtina kumment prassi normali illi ssir f'dan ix-xogħol. Madankollu għal xi raġuni il-Ministru Camilleri ħass illi ma kellux iżomm kelmtu. U minflok beża mill-mikrofonu biex lebet il-barra lejn il-vettura tiegħu skomdu milli jwieġeb dwar Joseph Galea, skomdu mir-responsabbiltà illi għandu jġorr. Ministru, dwar Joseph Galea m'għandekx kummenti? M'għandekx kummenti dwar Joseph Galea? Brabta madankollu, Net News kien bat email lill-Kummissarju tal-Pulizija fost oħrajn nistaqsu kif din il-persuna ma ġietx arrestata u min kien se jerfa' responsabbiltà bit-tweġiba tkun illi għaddejjin l-investigazzjonijiet.